Gvern Nazzjonalista jaċċerta li se jkun qed jinvesti fik u jagħtik garanzija ta' servizz tas-saħħa li jixralek. F'Għawdex jibni Sptar Ġenerali ġdid li ma kinux kapaċi jibnuh l-Gvern ta' Roberta Bela flimkien ma' Vital Stewart. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul konferenza tal-aħbarijiet li indirizza ma' deputati Adrian Delija, Alex Borg u Chris Sajt quddiem l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn fakkar kif fl-aħħar snin baqa' ma sar xejn minkejja l-miljuni ta' euro li l-Gvern ta' minn flus il-poplu. Bdew jindunaw, jaraw li mu qed isir xejn u baqgħu jagħtuhom il-miljuni. Mhux tab xejn li l-qorti propju jumejn ilu iddeċidiet illi kien hemm kollużjoni, kien hemm konfoffa, kien hemm ftehim minn wara dar il-poplu bejn esponenti għolja tal-Gvern u Vital Stewart. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mhux tab xejn li l-qorti sabet li kien hemm ftehim b'konfoffa bejn il-Gvern u l-kumpaniji Vital Global Healthcare u Stewart Healthcare minn wara dar kulħadd u biex jiggwadanjaw huma, iżda minn dan il-ftehim spiċċa jinstera il-poplu kollu. Il-Partit Nazzjonalista inserħulek rasek, aħna inserħulek rasek li Gvern ġdid Nazzjonalista mhux biss se jkun qed jibni sptar ġdid ġewwa Għawdex, imma se jkun qiegħed juża itejjeb jirriferbixxa l-isptar San Luqa biex ukoll jagħti servizz ta' saħħa tal-aqwa kwalità. Ma mhux hemm biss l-investiment tagħna fil-ħaddiema, professjonisti fil-qasam tas-saħħa. L-investiment fil-poplu Malti u Għawċi kollu. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista qal li meta xi ħadd iqarra jitresqu n-nies il-qorti, imma kompla l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ikkonferma li mhux se jagħmel xejn dwar dan il-każ u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid mhux biss jikxef is-serq u l-qerq imma anke jagħmel pressjoni fuq Angelo Gaffa biex jagħmel xogħlu. Minnaħa tiegħu Adrian Delija qal il-konferenza tal-aħbarijiet issejħet minn barra l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex kulħadd ikun jista' jara x-xena ta' delitt fil-konfront tal-poplu kollu. Għal kull persuna, għal kull familja, għal kull individu, hija s-saħħa tal-bniedem. Anke hemmhekk il-Gvern mhux naqas ta' mhux m'għamilx dak kollu illi kellu jagħmel, imma saraq anke lill-poplu Malti u Għawċi lill-pazjent, lill-marit, lid-dajjef, lid-debbu lill-anzjan. Il-dawk kollha li kellhom jew għad għandhom bżonn għax s'issa għadu ma sar xejn, anke fl-iktar ħaġa essenzjali u importanti li hija s-saħħa. Id-deputat Alex Borg saħaq li l-Għawċin u l-Maltin għandhom dritt li jkollhom is-servizz tas-saħħa li jxirqlhom għax il-bniedem għandu dritt ikun f'saħħtu. Huwa dritt tal-poplu Għawċi u Malti illi iva ikollu garanzija meta niġu għas-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi, però aktar minn hekk issa wkoll irridu illi l-Kummissarju Angelo Gaffa iqum u jieħu azzjoni kif inhu fl-obbligu tiegħu kontra kull min kien involut dil-kompliċità sabiex nerġu nġibu dak li nsteraq minn ħalq il-poplu Malti u Għawċi. Minħati jew deputat Chris Sajt qal li l-Partit Nazzjonalista mill-bidunet kien qal li din kienet l-akbar ħadma mill-Gvern tal-Labor fil-konfront tal-Għawċin u l-Maltin, tant li mill-ewwel kien kontra dan id-deal. Aħna se nibqgħu ninsistu li din mhux ser tieqaf hemm. Aħna rridu li l-400 miljun jerġgħu jinġabu lura għax dak huwa serq mill-flus tal-poplu Malti u Għawċi. U mhux se nistrieħu qabel issir ġustizzja totali fuq din l-ikbar ħadma fl-istorja politika ta' Malta. U dim dan kollu l-kelliema qalu li l-poplu Malti u Għawċi kollu għandu jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista fil-protesta nazzjonali tal-ħadd li ġej fl-4 ta' wara nofsinhar quddiem Kastilja biex jappella lil Roberta Bela jġib lura l-400 miljun euro li nataw lil Vital Stewart.